Tmiem il-ġimgħa li għadda jirriżulta li kien wieħed impenjattiv sew għal korp tal-Pulizija f'Paċiville. Stqarrija uffiċjali ħabbret li nhar il-ġimgħa fil-għaxija waqt ronda ta' rutina fl-inħawi ta' Paċiville, uffiċjali nnutaw żewġ persuni li kienu qed ibbiegħu bżieżaq mimlijin b'dak li hu magħruf bħala laughing gas. Min osservazzjoni tal-Pulizija irriżulta li persuni kienu qed jixtru dawn il-bżieżaq u jikkonsmaw l-imsemmi gas u għaldaqstant il-bejja twaffqu u ġew issekwestrati 18 il-fliexkun mimlija b'dan il-gas. Iżjed tard, fl-istess lejla, il-Pulizija nnutaw żewġ persuni magħrufin magħhom li kienu qed jiksru ħenijiet fil-kundizzjonijiet tal-bejl impost fuqhom il-qorti u ma ġew arrestati fuq il-post. Għal ħabta ta' nofs il-lejl, Pulizija Pajżana osservaw raġel ieħor jitraffika l-ħaxixa li wkoll ġie arrestat u tressa l-qorti u ammetta l-akkużi miġġuba kontra tiegħu u ngħata sentenza ta' 14 il-xahar ħabs u multa ta' 500 euro. Għal ħabta ta' 5:30 ta' filgħodu raġel irrapporta li kien safa misruq fej il-Pulizija marret immedjatament fl-inħawi u qed ronda mal-vittma bilan li ġie identifikat l-aggressur. L-aggressur ġie identifikat ftit tal-ħin wara fej fuq instabu l-kartiera u l-mobile li kien seraq mingħand il-vittma u ġie arrestat u mressa l-qorti fej ukoll ammetta l-akkużi u ngħata sentenza ta' 3 snin ħabs effettivi. Is-sibt fil-għaxija waqt li l-Pulizija reġgħu kienu għaddejjin brondi ta' rutina fl-istess lokalità issejħu biex jassistu fuq aċċident ta' traffiku bejn żewġ karozzi kif inqala argument bejn persuni involuti. Waqt dan l-argument 2 minn 5 persuni involuti fl-argument ġew arrestati wara li ma kkoperawx mal-Pulizija filwaqt li waħda minnhom aggredit lill-Pulizija u ġiet imresqa l-qorti taħt arrest. L-istess persuna ammettiet l-akkużi kontrija u ngħatat probation għal 3 snin filwaqt li nħareġ ordni ta' protezzjoni favur il-Pulizija.